B'investiment ta' 5 miljun euro parzjalment iffinanzjati minn fondi Ewropej tlestit fażi oħra fil-proġett ta' riġenerazzjoni u restawr ta' Witriq Lejja, dak magħruf bħala Chadwick Lakes. Waqt żjara fuq il-għan tax-xogħol, il-Ministru għall-Immaniġġjar tal-Ilma Michael Farrugia u s-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Stefan Drinzot Soppardi flimkien mal-Kap Eżekuttiv għall-Aġenzija għall-Enerġija u l-Ilma Michael Sapjano spjegaw il-fażijiet ta' kif inhu għaddej dan il-proġett. Issa l-fażi li jmiss se tinvolvi it-tħammil ta' radam li nġemma mal-wiet matul is-snin biex bekk dan il-wiet jarġa' jiġi kif kien meta nbena fi żmien l-Ingliżi u jkollu kapaċità li jżomm l-ilma daqskemm kien qabel. Intant waqt żjara fuq il-post ġie spjegat li matul is-sajf li għadda tlestit l-ewwel fażi ta' dan il-proġett fejn sar tħammil ta' parti kbira mill-wied u tneħħu speċi invażivi bħal gamblu tal-ilma ħelu, il-qasab u s-siġra tar-riġlu. Imbagħad matul ix-xitwa sar restawr ta' ħitan ta' sejjieħ, tħawwil ta' siġar ġodda kif ukoll ir-restawr ta' kmamar li hemm f'din iż-żona tal-Fidin fejn se jsir ċentru edukattiv dwar il-konservazzjoni tal-ilma f'pajjiżna. Il-Ministru Farrugia għal kif din iż-żona qed tinbidel f'waħda rekreattiva u innovattiva l pajjiżna filwaqt li jkun konservat il-valur ekoloġiku tal-post. Dan se jkun qed jgħin lill-bdiewa hekk kif l-ilma konservat se jkun qed jisqil ir-raba tagħhom minflok jinħela u jmur fil-baħar. Dan huwa wieħed mill-proġetti li ħajkun qiegħed jgħin il-bdiewa ta' dawn l-akwati l-istess kif għaddej ix-xogħol tal-New Water biex inwassluh għal diversi lokalitajiet fermusa madwar pajjiżna biex il-bdiewa jkun jistgħu jgawdu minn New Water b'xejn għat-tisqija tal-uċċuħ tagħhom. Min-naħa tiegħu, Segretarju Parlamentari Stefan Drinzot Soppardi għal kif din ir-reġenerazzjoni se jkun hemm investiment f'tisbieħ tal-pajsaġġ Malti u bekk jissaħħaħ il-prodott turistiku Malti wkoll. Hemm diversi miri illi dan il-proġett qed jelħaq kemm il-lat ta' riġenerazzjoni u restawr ta' strutturi storiċi li ħasra li mażmin kienu qegħdin jiddeterjoraw, però rajna interventi pożittivi ħafna. Min-naħa tiegħu, is-Sur Sapjano għal kif dawn ix-xogħlijiet qed isiru b'rispett lejn sistema ekoloġika ta' din iż-żona. Il-proġett jinvolvi riġenerazzjoni tal-wied. Ħafna drabi forsi nisimgħu il-kelma tindif, però mhuwiex tindif tal-wied, huwa restawr tal-ekoloġija tal-wied. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.